Min hawn u ġimgħa oħra jkun min ikun il-Prim Ministru mexxej ġdid tal-Labor mhux se jinbidel assolutament xejn. Jekk qatt kien hemm bżonn konferma din issa waslet minn kliem il-mexxej attwali Joseph Muscat stess li f'kollegament fuq ir-radju tal-Midja Laburista ammetta li jinsab moħħu mistrieħ bi Chris Fern u Roberta Bela u deskriva dawn l-aħħar 6 snin u nofs bħala esperiment soċjali u ekonomiku bħal donnu l-pajjiż kien laboratorju bil-poplu ġugarell li wieħed jista' jġebbed fih kemm irid. Muscat insista li dan l-hekk imsejjaħ esperiment ma kienx one-man show iżda kellu tim sħiħ miegħu fosthom l-aktar nies fil-qrib tiegħu id-deputat Prim Ministru Chris Fern u l-konsulent tal-Prim Ministru fil-Kabinett Roberta Bela għalli bekk dan l-esperiment se jkompli anke la darba jitlaqgħu. Dan l-esperiment soċjali u ekonomiku li għamilna flimkien ma jispiċċax miegħi għaliex ma kienx a one-man show. Ir-rebbieħ tal-unur tar-raġel tas-sena fil-korruzzjoni u l-kriminalità organizzata saħaq li jitla min jitla u se jkun warajh sabiex imetti deħ fejn ikun hemm bżonn lajnuna, preżenza li ċertament tagħmilha diffiċli sabiex il-pajjiż jitbiet minn dak li ħassru fl-aħħar snin. Jien ħankun wara l-mexxej, jien ħankun wara il-leader, wara l-Prim Ministru biex nejn fejn hemm bżonn. Muscat sostna li minħabba l-problemi li ħakmu lil pajjiż tul dawn l-aħħar xarejn iċ-ċittadin għandu kull raġuni sabiex jabbanduna lil partit. Problemi li ġabhom il-Prim Ministru stess meta baqa' jiddefendi lill-ex Chief of Staff Keith Schembri u l-ex Ministru Konrad Mizzi. Jekk kien hemm żmien il-Partit Laburista għadda minn problemi kienu propju f'dan l-aħħar xahar u nofs xahrejn. Il-poplu Malti u Awċi seta' kellu kull skuża fid-dinja biex jabbanduna l-Partit Laburista f'dan l-aħħar ġimgħat. Waqt li qal li għalih dan kien żmien diffiċli naqas milli jfakkar li fl-istess waqt kienet idur id-dinja b'ħarba ta' 55 sija f'Dubai li switu xejn anqas minn 21,000 euro u vakanzi fl-art imqazza u Londra. 3 safrijiet li dwarhom ma ngħatat l-ebda spjegazzjoni bħal fuq kollox ħafna mill-affarijiet ta' dawn l-aħħar 6 snin fejn għandu x'jaqsam Joseph Muscat u sħabu.